Matul il-jum tal-ġimgħa l-kbira, Puttinu organizza l-maratona annwali, maratona tansegwita mill-Maltin u l-Awċin. Bid-donazzjonijiet li jinġabru minn din il-maratona, Puttinu se jkun jista' jkompli jgħin il dawn in-nies isifru sabiex jieħdu l-kura li għandhom bżonn. Waqt il-maratona diversi individwi kemm tfal u adulti irrakkontaw l-istejjer personali tagħhom u kif Puttinu kien ta' għajnuna kbira għalihom. Preżenti għal din il-maratona kien hemm fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech akkumpanjat mis-Sinjura Anne-Marie Grech. Bernard Grech qal li dmirna bħala soċjetà u li mhux biss naħsbu f'dawn il-pazjenti u l-familji tagħhom, iżda li nkunu ta' wens kif ukoll ta' għajnuna għalihom. Qal li dawn id-donazzjonijiet huma l-kawża ġusta u nobli u dak kollu li jagħmlu ta' Puttinu jistgħu jkomplu jagħmluh permezz tal-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi kollu. Id-dmir tagħna bħala poplu, bħala soċjetà illi nifmu illi meta jkun hemm l-għajnuna, allura jfisser li min qiegħed ibati qed jingħata dik il-ftit iktar push biex ikun jista' jindirizza dik it-tbatija. Fil-waqt illi fil-pajjiż ikollna numru ta' benefiċċji, numru ta' għajnuniet governattivi, l-għajnuna ta' kull wieħed ta' kull waħda minna tista' timla il-vojt li jkun għatfadal. Puttinu jagħmel ġid kbir. Però l-ġid li jagħmel Puttinu jagħmlu għaliex hemm ħafna volontira li għandhom qalbhom kbira, għaliex hemm tobba, hemm nurses, hemm Reni, hemm ukoll Anġel illi ħin kollu jaħdmu, imma hemm ukoll il-poplu Malti u Awċi kollu wara dan ix-xogħol kbir. U t-telefonata tiegħek issa tista' tagħmel dan ix-xogħol aħjar. Intant kienu eluf li parteċipaw fil-mixja tal-ġimgħa l-kbira organizzata minn Puttinu Cares, mixja li saret fil-lejl bejn ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira u li bdiet mill-Mellieħa u ġiet fit-tmiema fuq il-fosos tal-Florjana. Id-distanza ta' din il-mixja li daħlet fit-18 l-edizzjoni tagħha kienet ta' 17 kilometru u ħadet bejn 4 u 5 sigħat. Permezz ta' din il-mixja nġabret is-somma ta' 85,000 euro bris Puttinu.